Il-Gvern se jkun qed jgħin għaqdiet volontarji li jimpjegaw magħhom numru ta' ħaddiema u li dan iż-żmien qed ikun ta' sfida għalihom. Minkejja li l-operat tal-għaqdiet baqa' għaddej, xi servizzi kellhom jiġu posposti u li għalhekk l-introjtu għall-għaqdiet waqaf. Dwar dan One News tkellem mal-Kummissarju għall-għaqdiet volontarji Anthony Abela Medici. Wara konsultazzjonijiet mal-Gvern u mal-Uffiċċju tiegħi u anke mal-Malta Council for the Voluntary Sector, issa ġiet aċċettata li dawn il-voluntary organizations jiġu konsidrati bħala employers ordinarji u allura jistgħu jibbenefikaw mill-fondi ta' emerġenza. Almenu minn dak l-aspett qed jistgħu jibbenefikaw. Spjega wkoll il-Kummissjoni qed toffri għajnuna għal dawk l-għaqdiet li jiddependu fuq id-donazzjonijiet u li issa kellhom iwaffqu l-attivitajiet ta' ġbir ta' fondi. L-ewwel ħaġa li għamilna bħala uffiċċju tal-Kummissarju tal-Għaqdiet Volontari li estendejna għal 3 xhur wara li l-awtoritajiet tas-saħħa jwaqfu restrizzjonijiet sabiex dawk l-Għaqdiet Volontari jissottomettu l-annual account returns. Abela Medici tem referenza għall-għaqda ġdida bl-isem Feeding Heroes li qed tipprovdi ikel lil ħaddiema tas-saħħa li issa se tifrex is-servizzi tagħha lil persuni vulnerabbli minħabba l-coronavirus. Jiena assenjat ilhom temp review biex ikunu jaħdmu bil-kwiet kollu u li huma enroljati regolarment. U jibbenefikaw ukoll mill-dispożizzjonijiet kollha li tagħtihom il-liġi. Basta mbagħad wara jgħaddu l-informazzjoni kollha dokumentata at the end of the period li jkun spiċċa l-COVID. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.